Il-festa tal-Indipendenza hija festa tal-Maltin kollha u mhux tal-Partit Nazzjonalista. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija f'attività politika f'Taslima imtella fi-ġġien l-Indipendenza propju f'jum il-55 sena ta' Malta Indipendenti. Idren Delija qal li bħala pajjiż irdu nagħmlu qabża politika fejn infittxu li nħarsu l-identità Maltija li nħadnu magħna il-festa tal-Indipendenza bħala nazzjon sħiħ għax hija wara kollox il-jum ta' twelid ta' Malta sovrana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tarat il-ħajr lil ħaddiema ta' Media.Link Communications tal-Partit Nazzjonalista u kif ukoll il-volontiera li jgħenu biex l-attivitajiet tal-Indipendenza kienu ta' suċċess. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Partit Robert Arrigo, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u kif ukoll il-Koordinatur tal-Festi tal-Indipendenza Robert Kutajjar. Kif tul l-attività kien hemm spettaklu moti mir-rebbieħa tal-Festivals tal-Indipendenza u kif ukoll ta' numru ta' partiċipanti ta' dan l-istess festival sinonimu ma' dawn il-festi.